جوليا بالجوه rekord ta' Lisa Ebejje. Julia ħanibda nsajjar. Sa dan it-tant otilab. Mama għandi l-ġuħ id-dum xis-sajjar. Mama, kemm qed tissajjar bil-mod? Il-mama bdiet tħaffef. Hija tefet il-melħ mas-soppa. Ftit wara. Mama, dik mhux lesta. Uf kemm qed tfadal. Julia otilab sa mal-lesti għax ħanitfixkel jew nweġġaw. Emilia reġgħet tefet il-melħ mas-soppa. Ejja, ma kemm ħaddum teqleb, ħanilħaq immut bil-ġuħ. Fl-aħħar ħaniklu. Ja kemm ħażina. Julia, Inti duqqa tara kemm ġiet ħażina. uffa. Ikolli nerġa' nibda nsajjar. Skużani ma li telliftek jkollok bżonn terġa' tibda ssajjar. Grazzi ma. Tfal meta l-kbar ikunu qed isajru ittelfuhomx. Darba waħda kien hemm ġeru kannella u sufi jismu Max. Ommu kienet kelba kannella jisimha Lisa. Ommu Lisa kienet tgħidlu biex ma joħroġ, imma Max vera kien ikun irid joħroġ waħdu mal-ħbieb. Imma kienet tgħidlu le għal raġuni. Il-ħbieb kienu ili jgħidulu oħroġ magħna, tgħidlu le għax jekk joħroġ fid-dla għandhom taqba u jekk ma joqgħodx attent jista' jweġġa'. Darba waħda meta ommu kienet triqda Max ħareġ mid-dar mingħajr ma Lisa indunat. X'ħin ma rax il-ħbieb kien jaf li mhux qegħdin hemm għax ommu Lisa kienet tgħidlu le. Allura Max qatt jibgħatilhom biex imorru l-post li ftehmu biex imorru jieħdu pjaċir miegħu. Minħabba li kien fuq il-mowbajl li waqgħet ġat-toqba, allura ma setax joħroġ mal-ħbieb. Hekk Max tgħallem li tajjeb li jisma' minn ommu. Saħħa tfal! Aiken u Amelia kienu qed jibnu borrinu fil-ġnejna tad-dar tagħhom kif lestew daħlu ġewwa biex jgħinu lil missierhom jarmaw is-siġra tal-miliet. Dakinhar kien se jkollhom il-mistednin għalhekk ommhom preparat platt kbir mimli ġobniet differenti minn madwar id-dinja. Kif lestietu kellha bokka kbira bih u poġġietu fil-friġġ sa ma jiġu il-mistednin. Fl-aħħar il-mistednin waslu. U s-Sinjura Grixti kollha gburija marret iġġib il-platt ġobniet mill-friġġ u għodda taħas ħażin. Hekk kif fil-platt minflok ġobniet issib Ġurdien li kelli l-ġobon kollu. Saħħa tfal! Ilja u Pippa, żewġ taħwa ta' qalb tajba, kienu qegħdin ħdejn il-baħar jiġbru ċ-ċaq u l-qxur tal-baħar. Waqt li kienu qed iqallbu fir-ramel, sabu ġiżżirana ferm sabiħa. Huma tefgħuha fil-barnier mal-kumplament taċ-ċaq u l-qxur tal-baħar. U komplew bit-tfittxija tagħhom. Wara ftit semgħu lil xi ħadd jibki.
Wara blata kbira, laqqas taqtaw lil-minsabu. Sabu sirena tibki. Is-sirena inħasdet kif ratom. Iżda meta ratom qalbhom tajba, iddeċidiet li tgħidilhom l-istorja għala kienet qiegħda tikbi. Tilfet il-ġiżżirana. U waqt li hi u l-ħabib tagħha il-fjamingu kienu qed ifittxuha, qabdu kaċċatur u tefgħu f'gaġġa. Emilia u Pippa urewa il-ġiżżirana li sabu iktar kmieni u staqsewa hijiex tagħha. Is-sirena ferħet ħafna xerrata u qaltilhom iwa li dik hija tagħha. Iżda x'inftakret x'ġara reġgħet sewdet qalbha. Emilia u Pippa xtaqu jgħinuha. Għalhekk is-sirena tagħthom ċurkett speċjali kull wieħed li jurihom id-direzzjoni fejn kien il-fjamingu u jkunu jistgħu jikkomunikaw miegħu. Malajr sabuh lill-fjamingu. Il-fjamingu kien imdejjaq ħafna. Iżda x'inrom feraħ u qallhom li ma hemm ħadd u urihom fejn iċ-ċavetta. Emilia u Pippa fetħulu. Tgħid kemm ġrew? Il-fjamingu issa kien salf. Is-sirena u l-fjamingu irringrazzjawhom ħafna. Emilia u Pippa kienu kuntenti li jagħmlu żewġ ħbieb ġodda. Saħħa tfal! Għandi l-ġoħ papa! Nofsinhar kienet joqrob. U Ġajel reġgħet fjakkat. Kif Ġajel? Rat il-krips, daret fuq missiera u qaltlu. Papa, għandi l-ġoħ, tista' tiġrili kreps u l-umata għaxan bata badni lat. Le, Ġajel. Ġajel ma qatax qalba, hekk kif rat iċ-ċikkolata, daret u staqsitu. Mela tista' tiġrili ċokkolata kjaġbak. Le, Ġajel. Paggat gallettini mela. Le, Ġajel. Mela kollox la papa! Għala le, Ġajel. Għax ikolli zaqqa kbira sen is-sewet u memmi f'qalbi. Tajjeb, Ġajel. Qed nara li għadek tiftakar dak li ġieli għedlek. Tista' tiġrili toffiħa banana jew lanġasa. Iwa, Ġajel. Tista' tiġrili fejn tkun il-mammela kol. Iwa, Ġajel. Meta naslu dar nistgħu nagħmlu insalata tal-ġin jew tar-ros bit-tadam bil-bżar u isfar biż-żebgħu u bin-nanieħ. Iwa, Ġajel. Iġġi naslu d-dar. Wara li poġġew dak kollu li kellhom bżonn fit-troli, kuntenti mxew lejn il-kaxxiera biex iħallsu. Saħħa tfal! Ġieli xtaqtu tmorru x'imkien ħafna kif ħassejtukom. Ġajel hekk kienet qed tħossha. Kemm ħarieħdu pjaċir il-festa.
Ara fejn kellna nintaqgħu. Dilettant tal-festi intu kol. Bla, bla, bla. Uffa. Ma? Aw. Tejja, ħanimxu. Naqra oħra. Ara dik il-ħabiba tiegħi. Kemm jien kuntenta li qed narak. Ħankomplu nimxu, narak għada x-xogħol. Saħħa. It-tifla mhux hawn, fejn sedat marret? Kellna noqogħdu iktar attenti. Iva, għandek raġun, ejja ħanfittxuha. Fejn kuntenta li qed narak. Dik ġej. Le, hemmhekk qegħdin ommi u missieri. X'waħda din m'għadhomx hemm. U tinkwetax, issa naħsbu f'soluzzjoni. Phew. Sejri nagħmel nibqgħu immur fejn kont, forsi jerġgħu jiġu jfittxuni hemm, jew inċempel il-pulizija. Tafu n-numru tal-mobile tal-mama jew tal-papa? Iva! Bħalissa maġla. Tlift it-tifla u qed infittixa. Jiena il-mama ta' Amy. It-tifla miegħi qiegħda. Grazzi, grazzi, grazzi. Mela niltaqgħu dejn il-knisja minn hawn u ftit ieħor. Ilix għada ħadna x'ħin ma sibniċ. Kemm aħna kuntenti li issa il-ħaġa spiċċat fil-ġilġit. Skużawni, ma nerġax. Takar, qabel tmur x'imkien, dejjem għajdilna. Saħħa tfal! Il-ħadd wasal. U bħal kull ġimgħa, il-familja ta' Ġajell u Lisa u l-familja ta' Kattu Betty iltaqgħu ħdejn il-baħar. Tfal, ejjew għad indilku bil-krema tax-xemx. Avolja, it-tlieta ta' wara nofsinhar. Iwa, għaliex ċerta tista' tieħdek ix-xemx u tikkawżalek ħsara fil-ġilda. Mama, jiena ingliet id-dar ftit qabel tlaqna. Jidbed Ġajell. Wara li Kattu bet indilku, komplew jilagħbu ma' Ġajell. X'in waslu d-dar u nħasslu. Ġajell ħarset lejn il-mera u għajtet. Ma kemm inħamra, ħedtu dan il-ġilda. Kollu t-tort tiegħi jiena ma ngliet. Tfal, meta tmarru l-baħar ftakru ndilku. Saħħa tfal! In-nanna ta' Rosie kienet ma tiflaħx. Il-mama talbet lil Rosie toħdilha xi ħaġa x'tiekol. Hija wissita biex lil min ma tafux ma tkellmux. Fil-foresta kien jgħix lupu. Hekk kif ra lil Rosie prova jitkixxef fejn sejra, iżda Rosie baqgħet sejra.
Il-lupu ra lil Rosie tieħu stessu u tikteb xi ħaġa fuq il-mowbajl. Il-lupu ġitu idea li jfittixha fuq il-midja soċjali. Minn fuq il-midja soċjali tgħallem illi Rosie kienet sejra tara lin-nanna għax kienet ma tiflaħx. Huwa tgħallem ukoll fejn toqgħod in-nanna. Il-lupu telaq jiġri ħalli jasal qabel Rosie. Kif wasal ħabbat u qal lin-nanna li huwa t-tabib. Kif fetħitlu n-nanna m'hemm xi ngħidu ħadet qata' kbira. Il-lupu qabada u sakkara ġo kamra u wara ħa posta fis-sodda. In-nanna ċemplet lill-pulizija. Il-pulizija ġew u qabdu lill-lupu. Kif Rosie waslet għand in-nanna inħasdet kif rat il-pulizija u dak il-ħin femet li għandha tarbel l-informazzjoni qabel taqsama fuq il-midja soċjali. Saħħa tfal! Il-ħbieb ta' Ġajel u l-kuluri. L-lum f'tent nintaqa mal-bib tiegħi il-Bangli. Kemm awsal il-Bangli? Nfittxaw il-bib tiegħi jekk jogħġbok. Qed tara dinosawru roża bżaqq u safra, tara fekruna ħadra. Grazzi li qed ninsibu qed tara għażblu. Ara fejn hu? Grazzi qed ninsibu qed tara popo abjad ta' silġ bil-puttuni iswed. U kappell aħmar qed tara jama vjola. Grazzi li qed ninsibu qed tara dinosawru aronġa, qed tara patata kannella. Qed tara pupa libsa tlezzi. Grazzi li qed ninsibu. Issa nibdew nagħbu flimkien. Saħħa tfal! Betty u l-ġobon. Betty kienet ħerqana tistenna li kell-ġej għax kienet bil-ġuħ. Għajnejn Betty xelu kif rat il-platt tagħha f'idejnhom ma' Sejfur bil-ġobon, dak kien l-ikel favorit tagħha. Betty illi kienet għadha ma ndunatx kien illi fil-kamra magħhom kien hemm xi ħadd ieħor li jħobb il-ġobon daqsha. Dan kien il-ħamster tal-ġirien.
li ħaraq minn ġol gaġġa u daħal fid-dar tagħhom. Kif Cheese il-hamster ra dak il-ġobon kollu bil-ferħ li qabad jagħmel il-kuntrumbajsi. Wara ftit Betty marret it-toilet. Kif waslet lura fil-kċina, indunat li kellha biċċa ġobna nieqsa. Hija ħasbet li Kat ħaditilha l-ġobna u għalhekk bdiet tagħmilha lassa u ma ndunatx b'Cheesy li rnexxielu jaqbad ġobna mill-platt tagħha permezz ta' spaga bħolqa fit-tarf. Betty, kif indunat illi naqsitilha ġobna oħra, daret fuq oħta Kat u staqsitha. Fejn il-ġobna Kat? Oħta weġbita lura, x'ġobna Bet? Ġellija. Ma nafx ta' fejna, irrispondit lura Kat. Qed tikdeb. Kat kif sema't hekk qamet hi wkoll. U bleħen jgħajjat iktar minn ta' oħta qalet, jien il-verità qed ngħid. Il-mama x'insemathom jiġġieldu x'ġiet tiġrieħdehom u staqsithom x'ġa waqfet ħesrem hekk kif. Rat lill-hamster u bdiet tgħajjat u twerżaq. Tant illi ġiel ġara biex jiċċekkja kienx kollox sew. Kif il-ġarra lil Cheesy m'hemmx ngħidu feraħ għax kien ħaseb li ma kienx se jara lil Cheesy aktar u dan qallu: Ara Cheesy, ejja hawn, jabrik kuntent. Ħsibtni mhux se narak aktar. Minnhom kollha Cheesy kien l-aktar ferħan għax kien ikla ġobon kif tmiss il-liġi. Aħħa tfal. Flimkien it-tfal!